Sinjuri, nsemmilkom nilqakom għal-program Flusek. Illum ser nitkellmu fuq ir-riżultati finanzjarji tal-Bank of Valletta l-mistident tagħna u għall-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta, is-Sur Kenneth Farrugia. Kenneth, nsellimlek u nilqek għall-program. Nsellimlek, Nicolette, nirringrazzjak ta' istedina u nsellim it-telespettaturi kollha ta' dan il-program. Kenneth, fl-aħħar ta' Marzu, 30 ta' Marzu eżattament, il-Bord tad-Diretturi ħabru riżultati finanzjarji tal-Bank of Valletta. Il-bank ħabbar profit qabel it-taxxa ta' 47.8 miljun euro għas-sena 2022 komparat ma' kważi 81 miljun euro għas-sena ta' qabel 2021. L-impatt fit-tnaqqis tal-profit kien l-ammont imħallas fil-kas ta' dej l-umar. Il-bank kien kuntent bir-riżultati ta' s-sena l-oħra? Meta wieħed iħares lejn ir-riżultati aħħarin kienu riżultati sodisfaċenti ħafna u partikolarment imbagħad meta wieħed jieħu inkonsiderazzjoni l-impatt tad-dej l-umar u jħares lejn it-tkabbir tal-bank qabel l-impatt tad-dej l-umar, ir-riżultati kienu b'saħħithom ħafna. Imnedija minn żewġ areas partikolari, imnedija mill-kamp tas-self. Fil-bank kellu tkabbir notevoli, kemm fil-kamp tas-self lin-negozji li kiber b'6.6%, kif ukoll is-self li l-klijenti personali, kemm dawk personal loans kif ukoll il-mortgages li kibru b'8% u b'5% rispettivament. It-tieni area fejn kiber il-bank ukoll huwa fil-kamp ieħor, dak li nsejħulu il-fee and commissions income, fejn hemmhekk ikun hemm attività marbuta mas-servizzi ta' investiment li joffri l-bank mal-kamp tal-cards, mal-kamp tal-kambju. U hemmhekk il-bank kellu wkoll kabbir tal-fuq minn 2%. So overall ir-riżultati kienu b'saħħithom meta wieħed jeskludi l-impatt tad-dej l-umar. U juri li l-bank għandu foundations b'saħħithom ħafna fejn jidħol l-operat tiegħu. Fil-fatt jekk wieħed jeskludi l-ammont tad-dej l-umar, kif qed tgħid inti l-bank irreġistra profit qabel it-taxxa ta' kważi 152 miljun euro fl-2022 meta kkumparat ma' ftit inqas minn 81 miljun euro, żieda ta' 88%. X'wassal għal din iż-żieda? Ara, kien hemm kif qatt qabel l-impatt ta' żieda sostanzjali esperjenzajna fil-kamp tas-self. Partikolarment is-self li n-negozji, però anke s-self kif qatt personali. Kien hemm ukoll l-impatt pożittiv tal-żidiet fl-interessi li esperjenzajna fiż-żona Ewropea. Kif matul l-aħħar ġimgħa. Tal-ispettaturi eżattament fl-aħħar tliet xhur tas-sena. Anke fil-bidu ta' din is-sena kien hemm numru ta' żidiet fir-rati tal-interessi u l-bank għandu self, mhux is-self kollu, li huwa bbinat mal-livell ta' interessi fuq il-moneta euro. U għal daqstant iż-żidiet fir-rati ta' interessi ħallu impatt fuq il-rati ta' interessi finali fuq ċertu self li jiena tal-innegozji. U dak ukoll ħalla impatt pożittiv. Jekk wieħed ħares lejn l-erja l-oħra ta' dħul tal-bank kif qatt qabel mill-kamp tal-cards u mill-investimenti, il-swieq għadhom inċerti ħafna, is-swieq finanzjarju, dak ħalla impatt ukoll fuq is-sentiment tal-investituri, investux fi swieq kapitali u allura ma kienx hemm dak it-tkabbir li konna tradizzjonalment naraw. Li hija xi ħaġa normali, meta jkun hemm inċertezzi fis-swieq u s-swieq jinżlu l-investor sentiment, is-sentiment tal-investitur ma jkunx dak li wieħed irid xejn, wieħed ikun qed jistenna biex jara daqsxejn l-eżitu tal-ekonomiji globali u kif ħajmorru swieq kapitali. Però minn naħa l-oħra kellna attività saħħitha ħafna fil-kamp tal-cards u fil-kamp tal-kambju. Partikolarment għax qed naraw iktar nies jimxu minn metodi tradizzjonali ta' kif iħarsu għall-affarijiet jew bil-cash jew bil-checks u jmorru iktar għall-użu tal-cards u naħseb illum qed kulħadd qed jidra konvenjenza li jħallas bil-mobile. Li għallura għas għandek għal-fejġur il-kartira miħak jew il-portmoni miħak illa li xħallas bil-mobile. Metodu vera konvenjenti. Ikun dejjem miħak. Daw kienu l-iktar areas ta' tkabbir li esperienza għana fejt ħol it-ħul. Umbagħad ovvjament kellna wkoll overall impatt pożittiv fuq l-ispjes tal-bank imma forsi nistgħu nitkellmu fuq il-kodin. Fil-fatt qed issemmi dwar it-tul tal-bank li reġistra żieda qawwija partikolarment kif aċċennajt fin-net interest income.
tajdi nafti tiktar dwar din iż-żieda. Ara, il-kabbir kifatt kien fil-kamp tas-self lill-negozji, però rajna tkabbir notevoli fil-kamp tas-self għad-djar. Dan huwa dovut għal-fatt li l-banka għandu l-ikbar numru ta' ferrat madwar Malta u Għawdex u dak jgħin ħafna biex nistgħu nagħtu support meħtieġ lill-klijenti tagħna. Però wkoll għaliex matul is-sena li għaddiet niddejna channel digitali minn fejn il-klijent ikun jista' jidħol fuq channel digitali biex ikun jista' jisaqsi fuq kif jista' japplika għall-home loan, kemm jista' jissellef għall-home loan skont id-dħul tiegħu. Kif ukoll jista' jipproċessa applikazzjoni direttament mill-komunità ta' daru u din ħallet impatt pożittiv fuq id-dħul mis-self għad-djar fejn dan is-self kiber bi 13% matul is-sena li għaddiet. Dawk kienu l-iktar areas, Nikolet, fejn rajna tkabbir fil-kamp tas-self. Il-kamp jorki fatik il-kamp digitali fejn qed naraw tnaqqis fiċ-ċekkijiet jiena niftakar fis-sena 2020 meta bdiet il-pandemija. Konna nipproċessaw 300 fuq 350,000 ċek fix-xar. Illum dan niżel għal madwar 125,000 ċek fix-xar u allura fejn qed naraw iktar in-nies jaraw il-konvenjenza li jħallsu bil-mobile jew ħallsu bil-internet banking jew bil-kard milli jiġbdu l-flus u jmorru jħallsu cash. Issa biex nsemmu setturi oħra tal-bank fejn kellu andament pożittiv ħafna bħal pereżempju retail u wealth management u fis-settur tan-negozju. X'tgħidilna dwar dawn is-setturi? Ara, fejn jidħol ir-retail u l-wealth l-attività tagħna tirrivolvi madwar żewġ areas partikolari li huma il-provvediment ta' servizzi ta' investiment. Illum il-bank għandu diversi areas fejn is-servizzi jew il-klijenti tagħna. Għandna l-prodotti tal-bank assurance li jinkludu element assikurazzjoni. Għandna n-numru ta' fondi ta' investiment, jew skemi ta' investiment kollettiv, li dawn huma denominati f'muniti differenti u jinvestu f'assi differenti, minnhom jinvestu fil-bonds, minnhom jinvestu fil-shares, minnhom jinvestu fit-tnejn. U hemm prodotti li jinvestu fis-swieq partikolari, minnhom li huma f'Malta, minnhom li huma Ewropej, minnhom li huma fl-Amerika jew fl-Asja. Jiġifieri nagħtu xelta wiesa ta' soluzzjonijiet għall-klijent. U mbagħad hemm dak li nsejħulu l-brokerage business. Jiġifieri dawn huma dan huwa area ta' business fejn dak il-klijent li jaf xi jrid jixtri, jrid jixtri xi bonds partikolari jew xi jisħma ta' kumpaniji partikolari kemm lokalment kif ukoll barra minn Malta, għandna dak is-servizz fejn il-klijent ikun jista' jinvesti f'daw it-tip ta' titoli. Dak ukoll rajna tkabbir tajjeb ħafna fih. Fil-kamp tal-cards kif qatt qabel il-ġerni diġitali jidher li qed jieħu ċertu traction, jiġifieri miexi b'ċertu momentum. U qed naraw iktar nies japplikaw għal debit cards jew japplikaw għal credit cards u jużaw dawn il-channels ħanajtek minn fejn b'mod konvenjenti jistgħu ħarsu. Qed naraw iktar l-użu tal-mobile banking app tal-bank bħala mezz kif wieħed jista' jħallas jingħaf kontijiet tad-dawl u kontijiet tal-ilma, l-proċess huwa sempliċi ħafna. U l-użu tal-mobile fejn inti ma jkollokx il-kard fiżika, imma l-kard tkun fuq il-mobile stess u tuża l-mobile biex tħallas fiċ-ċentri ta' kommerċjali madwar Malta u Għawdex jew inkella anke barra minn Malta. Biex nitkellmu s-saftit fuq l-ispejjeż, l-ispejjeż totali fil-fatt waqgħu 1% fuq is-sena ta' qabel. Imma l-ispejjeż tal-operat żdiedu b'7%. Tista' tespandi ftit dwar dan? Ara, huwa normali li meta inti tkabbar l-operat tiegħek biex tkabbar it-tħul, ovvjament trid tinkerja spejjeż biex tassigura li inti l-operat tiegħek huwa b'saħħtu biżżejjed biex issirvissja dak it-tħul. U l-bank ovvjament minħabba li huwa bank sistematiku matul is-sena 2020 kompli saħħaħ dawk l-areas ta' governanza tal-bank, jiġifieri l-areas tar-risk, l-areas tal-compliance, l-areas tal-anti-financial crime. Qed ninvestu wkoll f'risorsi speċjalizzati. Llum għandna nies li huma fuq data modeling, għandna nies li qed isegwu l-esperjenza tal-klijent meta jinqeda mit touch points differenti tal-bank. Aħna bħala bank għandna channels, numru ta' channels minn fejn jista' jinqeda l-klijent. Żammejna preżenza b'saħħitha ħafna ta' ferrat f'Malta u Għawdex kumparat mas-settur bankarju kollu. Għandna wkoll channels digitali, l-internet banking u l-mobile banking għal min jixtieq li jutilizza servizzi tal-bank mill-komunità ta' daru.
Għanna u koll il-Customer Service Center fejn dak li jkun jekk għandu xi kwiri partikolari jista' jċempel biex jinqeda minn daw iċ-channels. Ovvjament daw trid tassigura li għandek ir-riżorsi neċessarji biex tkun tista' tagħti s-servizz li qed jistenna l-klijent. U l-investiment li sar kien primarjament fir-riżorsi u l-kost ta' daw ir-riżorsi biex nagħtu servizz li jixra l-klijent. Il-bank irreġistra impairment net reversal ta' 49 miljun euro. Sa tinstema ftit komplikata, forsi tista' tispjegana f'termini iktar sempliċi. Mhux fajn tispjega din. Però biex sort of nieħdu eżempju partikolari, meta l-sort of id-dinja kienet għaddejja minn żmien il-COVID, huwa minnu li ovvjament f'dak iż-żmien meta kien hawn ħafna ħwienet magħluqin, meta l-ivvjaġġar ma kienx għaddej bir-ritmu li kien jgħaddi s-soltu. Ovvjament ikollok numru ta' kumpaniji li jkunu qed jinstabu f'diffikultajiet biex isostnu l-biznes u ovvjament isostnu telf u jista' jkun iċċertu minn dawn il-kumpanija ma jkunx jistgħu ħarsu s-sef tagħhom li kollhom mal-banek. U allura hemmhekk il-banek ġew mitluba, inkluż il-Bank of Valletta, li jagħmlu provisions għal dawn it-tip ta' inċidenzi. Potenzjali li jistgħu jiġu. Jistgħu jinqalgħu. U dawn il-provisions normalment jitolbuhom ir-regulaturi biex il-banek ikunu preparati biex jekk jimmaterjalizzaw u jseħħu il-bank ikun ipprovda diġà għalihom u ma joħolqux diffikultà. U l-bank fejn jidħol dan it-tip ta' ambjent ikun ipprovda diġà għalihom fis-sena 2020 u s-sena 2021, dawn ma materjalizzawx u allura dawk l-impairments ġew riversjati. Okay. Primarjament il-balk tal-impairments kienu minħabba il-provisions li kien għamel il-bank fi żmien il-COVID. U dawn ovvjament ġew riversi għadha xillum it-tret tal-COVID m'għadix dik li kienet dik li kienet sentejn ilu. Kenneth, grazzi, ħanamlu waqfa sira ta' ftit minuti, ifqgħu magħna.